Fil-Greċja u fl-Awstrija konfermati l-ewwel vittmi tal-coronavirus, kważi mitruħ diġà mietu fi Franza u Spanja. Għall-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa din il-pandemija se tkun gwerra fit-tul, iżda b'ħidma bejn il-pajjiżi flimkien kapaċi tiġi kontrollata. Il-Gvern Taljan kompla jissikka ċ-ċintorin, issa anke l-barijiet u r-restoranti jingħalqu kompletament, inżammu miftuħin biss l-ispiżeriji u supermarkets. Il-President Amerikan Donald Trump minnaħa tiegħu kritika lill-Ewropa t-tixrid tal-COVID-19 u ħabbar li mblokka kull titira ġejja mill-Unjoni Ewropea għal xahar sħiħ li jfisser illi ir-Renju Unit huwa esklus. B'din is-sitwazzjoni globali li saret pandemija, anke swieq finanzjarji qed jibqgħu jieħdu daqqa l-isfel b'effetti diretti fuq l-isħma u kumpaniji madwar id-dinja kollha. Intant kien hemm l-ewwel plejer tal-futbol tas-Serje A li ttestja pożittiv għal COVID-19 dan huwa d-difensur ta' Juventus Daniele Rugani li nsab f'kundizzjoni tajba. Personalità oħra li sfortunatament ittestjat pożittiv kien l-attur ċelebri Tom Hanks kif ukoll il-mara tiegħu. L-attur ta' 63 sena ħabbar dan fuq il-medja soċjali waqt li kien jinsab fi Queensland fl-Awstralja hekk kif għaddej ġbit ta' film dwar Elvis Presley.